fil-bidu ta' dan id-diskors li jitratta propju l-korp tal-Pulizija, emenda f'abbozz ta' liġi li jitratta l-korp tal-Pulizija, ma nistax ma nagħmilx referenza anke l-avvenimenti li ġraw f'pajjiżna fl-aħħar sigħat. Bħala Ministru kemm il-darba ġejt f'dan il-Parlament u sostnejt li l-Pulizija għandhom iwettqu l-investigazzjonijiet tagħhom, il-Pulizija għandhom iwettqu xogħolhom, u xogħli u l-irwol tiegħi bħala Ministru huwa illi nara illi l-Pulizija jkollhom ir-riżorsi kollha meħtieġa sabiex jagħmlu xogħolhom. Sostnejt hekk meta kont deputat fuq din in-naħa tal-Kamra, sostnejt hekk meta kont Ministru responsabbli għall-Intern, Ministru responsabbli għall-Korp tal-Pulizija. U ma kienx hemm ċirkustanza waħda f'dawn l-aħħar xhur li l-Korp tal-Pulizija ma resaqx il-qudiem ma resaqx il-qudiem għand il-Gvern, talbuna aktar riżorsi sabiex jaħdmu u dawn ma jingħatawx. U għal darb'oħra pajjiżna tjuri li għandu istituzzjonijiet li jaħdmu u xogħolna hu kemm jien bħala Ministru responsabbli u anke bħala deputati f'din il-Kamra xogħolna hu li dawk l-istituzzjonijiet inħalluhom jaħdmu sabiex jagħtu ir-riżultati. U fil-mument ta' prova dawn l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna qed juru illi huma effettivi, huma sodi u qed juru illi qegħdin hemmhekk sabiex f'pajjiżna titwettaq ġustizzja.